Kontroversja dwar proposta li l-età tal-edukazzjoni obbligatorja tiżdied minn 16 għal 18 sena. Din il-proposta kienet parti minn dokument ta' 50 proposta dwar strateġija għas-suq tax-xogħol maħruġ mill-Kamra tal-Kummerċ. Din il-proposta għaqlet reazzjoni kemm mill-MUT li ħarġet sqarrija uffiċjali kif ukoll mill-UPE f'kummenti mal-midja. L-MUT qalet li s-sistema edukattiva qed tbaxxi rasa b'mod esaġerat għall-interessi tan-negozji u dan għandu jieqaf. L-iskejjel mhumiex fabbriki ta' ħaddiema għan-negozji, iżda l-edukazzjoni hi esperjenza holistika biex it-tfal u żgħażagħ jilħqu l-potenzjal tagħhom lilin minn sempliċement impjieg. Min-naħa tagħha l-UP qalet li qabel xejn m'hawnx biżżejjed edukaturi biex ilaħqu maż-żieda li ġġib magħha sentejn oħra ta' edukazzjoni obbligatorja. Minflok il-UP tal-fema li għandhom jerġgħu jiddaħħlu l-iskejjel ta' snajja. Iżda il-Kamra tal-Kummerċ iddefendiet din il-proposta u f'istqarrija bit-tweġiba qalet li s-sentejn addizzjonali ta' edukazzjoni obbligatorja mhumiex edukazzjoni sekondarja fl-iskola, iżda taħriġ f'livell post-sekondarju bħala bażi soda għal żgħażagħ biex jiżviluppaw karriera. Il-President tal-Kamra tal-Kummerċ Marisa Xwireb qalet li din kienet proposta waħda minn aktar minn 50 li saru f'dan id-dokument. Itenniet li dibattitu nazzjonali dwar il-futur tal-edukazzjoni għandu jinvolvi kull min għandu interess ġenwin fil-prosperità u l-benesseri tal-ġenerazzjonijiet futuri, dibattitu li jkun ħieles minn interessi personali tal-immedjat.